Miei, il captain, Rebir, ta team ta la sal, Andrew Said, level net pro set, l'amplen, sono ai dovek di sena, erba minerba, erba tournaments, erba competizioniet, il commentetia. Ifemni, iktar najt tminja fuq tminja, xid nasaw seasons, nerpu ta unur wara unur, kollu jiswa kollu għal-kollettiv. Il-kollettiv ta' team, tal-coaches, tal-komitat, ta' supporters, tal-players kolla, efforts sħiħ minna ħadaħħom, u vera kontenti. Kelkom batikata kontra team tal-Luxol, mertu jimur għal-jom u koll, iżda l-esperienza ta' kom u determinazzjoni ta' kom gawdejtu l-frott taħħa. Il-baranin ta' din is-sena, il-kummenti tijak, naħseb bejnu kom u koll tikbru fl-esperienza u koll fit-teknika taħħa. L-ewwel ħaġa nsellem il-player ġew tanti tal-Luxol li żgur li ħassuh f'dil-logħba, li żgur kien jagħmel differenza l-jom. Għall-baranin tagħna kellna Chris li kien pedina importanti, kien mhux biss għalina waqt il-logħba, anki waqt it-training li mmotivana li jtina s-saħħa biex inkomplu nilagħbu. U ovvjament bħal Dani u bħal Gabor tagħna s-saħħa fuq il-wings. Pjanijiet tal-futur naħseb tkomplu fuq l-istess ritmi. Iva ngħidlek imma però aħna dejjem nisperaw li dejjem nibqgħu għaddejjin. Ovvjament nafu fiċ-ċert li timijiet oħra jissaħħu, nafu fiċ-ċert li ċertu timijiet iridu issa jerbħulna, nafu wkoll li kapaċi baranin jiġu baranin jitilqu u nafu li season li ġej nerġgħu nerbħu aħna. Proset, proset, awguri.